Inti teskludi li għandek kontijiet barra minn Malta. Dina niddikjara b'mod solenni, mhux għalfejn nitlu fil-teatrini ta' ġuramenti. Għax diġà kien hemm min qed jgħid forsi għandu xi kont il-Panama pereżempju. M'għandix kont il-Panama, m'għandix kont l-Isle of Man, m'għandix kont il-Svizzera, m'għandi kont mela qatt ma kelli. Ħanibda minn hemm. Mhux m'għandix issa, għax qatt naħseb ftit u nara kif nagħmel biex inneħħih. Qatt ma kelli, qatt ma provajt la kontijiet, la kumpaniji, laqqas qatt ma kelli xi kumpaniji barra minn Malta, xi investimenti għax irrid noqgħod attent li ngħid il-kliem kollha ħalli żgur neskludi kollox, la loans barra minn Malta, xejn. L-attività tiegħi dejjem kienet Malta, meta ħadd il-loans minn banek Maltin u minn ħall-loans jaf xi ġifieri banek Maltin illi biex iduk anke 20,000 trid tagħmilhom ħafna iktar biex isserħilhom moħħhom illi dak ħadħallsu u jiena esperjenza fis-settur bankarju għandi ħafna.